Il-festivals nazzjonali li jsiru f'pajjiżna se jinġabru taħt kappa waħda, hekk kif il-Kunsill Malti għall-Arti nieda Festivals Malta. Organizzazzjoni kulturali pubblika li xogħla mhux biss li ttella attivitajiet kulturali, iżda anke li tagħmel festivals u l-arti performattiva bħala parti integrali mill-ħajja Maltija. Id-direttur ta' Festivals Malta Annabel Stivala qalet li din l-entità se tolli l-profil kulturali ta' Malta fuq livell internazzjonali bħala pajjiż li għandu ħafna x'joffri kulturalment. In-nies kienu jafuna bħala id-direttorat tal-festivals illi konna għaw direttament taħt l-Arts Council Malta, issa sirna Festivals Malta. Għandna brand ġdida, l-iktar li qegħdin nagħmluha huwa biex inżidu l-udjenzi f'termini ta' mhux numri biss imma anke it-tip ta' udjenzi. L-organizzazzjoni se taħdem ma' tim ta' 20 professjonist fis-settur li flimkien se joħorġu bidejat innovattivi kif ikabbru il-festivals Maltin. Il-festivals jinkludu l-Ana Fest, il-Karnival, il-Festival tal-Mużika Dinjija, il-Festival Internazzjonali għall-Arti, il-Festival tal-Jazz Malti, il-Notte Bianca, il-Rock Events u il-Festival ta' 3 palazzi. Il-5 avvenimenti nazzjonali huma jum il-Helsin, is-7 Ġunju, jum il-Vittorja, jum l-Indipendenza u jum ir-Repubblika. Id-direttur tal-Karnival ta' Malta Jason Busuttil għalinna li permezz ta' din l-organizzazzjoni se tinħoloq sinerġija aħjar bejn il-festivals waqt li ttihom pjattaforma biex jikkompetu anke barra minn Malta. Malta nistgħu ngħidu li jsiru ħafna festivals matul is-sena fil-parti tiegħi għall-Karnival ovvjament qed naraw ukoll li nimxu passi l qudiem kif għad biex inżidu t-telespettaturi u n-nies li jżuru jaraw il-Karnival kif ukoll li tkun xi ħaġa wkoll fuq skala internazzjonali. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall għalli dan huwa żmien eċitanti għall-artisti f'pajjiżna. Qal li l-Kunsill għall-Arti qed imur lil hinn mill-mudelli tradizzjonali ta' kunsilli oħrajn fl-Ewropa u qed joħloq mudelli ġodda. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li l-Gvern huwa kommess li jgħin kemm jista' lis-settur kulturali f'pajjiżna billi jipprovdi lill-artisti bl-aqwa pjattaformi possibbli fejn jippreżentaw ix-xogħol tagħhom.